Grazzi Dun George. Din kienet u tibqa' lajta ta' ħafna tfal u kbar fil-missjoni. Grazzi Dun George. Din hija lajta ta' ħafna żgħażagħ li mxew wara l-passi tiegħu u marru jgħinu fil-missjoni. Grazzi Dun George. Hija lajta mill-membri tal-moviment li jint waqqaft Ġesu fil-proxmu. Grazzi Dun George huwa l-isem tal-musical li ser isir b'tifkira lil Dun George Grima. U bl-istess musical nkunu qed ngħinu lil Ġesu fil-proxmu. Mena qagħti semek billi tiġi u tara dan il-musical fit-8 ta' frar fis-7 u nofs ta' filgħaxija jew fid-9 ta' frar fis-2 u nofs ta' wara l-ofsinhar ġewwa t-Teatru tal-Oratorju Don Bosco Għawdex. Għal biljetti ċemplu fuq 21 55 64 53 21 55 64 53 jew inkella fuq 79 85 36 11 79 85 36 11. Grazzi Dun George il-musical. Kitba ta' Christian Abela u mużika ta' Joe Brown u Mariella Spiteri Ċafaj. Flimkien ma' The Capitals Big Band. Ejja intu kol, ħalli tkun taf l-esperjenza ta' Dun George.